taħġurament fuq il-pedana tax-xhieda Keach Kembri għalli Jorgen Fenek kien qalu li persuna fil-politika kienet murtikolandu, tixrob, toħroġ kważi fis-sakra u titolbu l-flus. F'dan il-moment id-deputat nazzjonalista u l-avukat Jason Azzopardi beda jgħajjad sabiex Kembri isemmi l-ismijiet. Keach Kembri għalli Jorgen Fenek qalu li kien il-kap tal-oppożizzjoni Adrian Delija. X'Kembri żied jixed li Delija talab m'ant Fenek 50,000 euro biex David Kaza ma jiġix elett fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. X'Kembri qal ukoll li fl-aħħar tax-xahar Pier Portelli kien murant Jorgen Fenek u jitolbu l-flus. Għalli Portelli kien ġi l-istenna xi siegħa biex jieħu mal 20,000 euro fi flus. Żied jgħid li Pier Portelli anke der barra Porto Mazo fejn kien għaddej festin qabel elezzjoni tal-Parlament Ewropew. X'Kembri xed li meta darba marant Jorgen Fenek fa' Zebbuċ kien hemm l-eks assistent kummissarju tal-Pulizzija Silvio Valletta, imma jaf li drabi oħra kienu kun hemm politiċi u negozjanti. F'Ġunju tas-sena l-oħra ftit jiem wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, David Tejk li llum huwa deputat nazzjonalista kien staqsa dwar l-allegazzjoni jekk il-partit ta' Delija ġiex offrut flus biex Kaza ma jitlax fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Tejkin sema bismu lil Pier Portelli meta ħarġet din l-allegazzjoni fil-beraħ fuq programm tax-xandir nazzjonali. Kemm kien l-ammont illi offra Jurgen Fenek biex David Kaza lil partit ma jiġix elett? Inti forsi informat jew ma nafx jekk intix informat illi offra 50,000 euro Jurgen Fenek biex Kaza ma jiġix elett? Taf li jekk dan huwa minnu u l-sors li għandijin dan jikkonfermaħ jista' jirriżulta f'corrupt practice. Li persuna toffri l-flus lil xi ħadd li għandu poter u kontroll ta' kampanja hija xi ħaġa gravi ħafna. F'intervista nhar is-Sibt, One News staqsa l-kap nazzjonalista Adrian Delija dwar il-laqgħa tiegħu ma' Jorgen Fenek Fikla li għalija talab lil dak li llum huwa suspettat mandat fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja jekk jistax imur biex xorts. Dr. Delija, meta ltqajt ma' Jorgen Fenek tista' tgħin id-data? Le, ma nistax intik id-data. Ma kienx importanti, għax kienet waħda minn sensiela. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.